Is-sentenza tal-arbitraġġ tikkonferma dak li għal darbtejn qalu rati f'Malta u dak li qalu r-rapporti tal-Awditur Ġenerali. Hekk sostna x-Shadow Minister Dzerin Karabot waqt intervent telefoniku li għamel fil-programm ta' Andrew Azzopardi fuq Campus FM fejn spjega li din id-deċiżjoni tagħmilha ċara li kien hemm kollużjoni bejn il-Gvern u Stewart xifrodaw li l-poplu. Dzerin Karabot tagħmel referenza l kif il-Gvern qed ikompli jwassal l-misinformazzjoni din id-darba dwar l-argument ta' 400 miljun euro. Dan kif Karabot spjega li l-argument ewlieni tal-Gvern f'dan l-arbitraġġ kien l-istess argument li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-Qorti. U għalhekk huwa evidenti li s-somma ta' 400 miljun mhix qlajja. Dan l-arbitraġġ ma jarmix, anzi jikkonferma dak li nstab minnaħa tal-awditur, ġifieri l-ammonti tal-400 miljun mhux biss li l-Partit Nazzjonalista matul is-snin meta kien ovvjament qed jitkellem fuq dan il-każ spjega, però tant kemm dak l-argumenti reġi illi l-Gvern mar juża ħanżidlek mhux 400 miljun, 487 million plus interessi. Mela ma jistax ikun, mela għax din itfixkel fejn mhux qed naqblu mal-Gvern. Għaliex skont din is-sentenza, aħna qed naqblu illi għandna niġbru lura il-fuq aktar minn 400 miljun. Fil-fatt il-Gvern hawnhekk qed jgħid 487. Aħna qed naqblu illi s-servizzi ma ngħatawx min-naħa ta' stewards u hawnhekk fis-sentenza qed jidher li l-Gvern huwa l-istess argumenti. Dzerin Karabot li kienet jagħmel l-intervent tiegħu wara dak tal-Ministru Jonathan Attard staqsi kemm qbil li dawn il-kuntratti qatt ma misshom saru għax meta saru kien hemm kollużjoni kkonfermata. Karabot tenna wkoll kif il-Gvern qed ikompli xerret il-gideb u l-fake news brabta mal-kawża fil-qorti li kien fetaħ Adrian Delija. Huwa inkredibbli meta l-istess arbitraġġ kienet jgħid illi mhux ser jillikwida dawn l-400 miljun minħabba illi tant għadda żmien minn meta beda l-kuntratt u l-Gvern qatt ma intervjena biex jallega li hemm xi ħaġa ħażina. Il-Gvern tant dam jittratjeni biex jieħu azzjoni li qisu aċċetta li s-servizz kienet jingħata. Dak li qed jgħid dan l-arbitraġġ illi ma kienx hemm il-bażi legali li l-Gvern issa f'daqqa waħda fil-fatt jgħid dan l-istess arbitraġġ illi l-Gvern f'Malta fl-ewwel istanza l-ewwel darba li nfetħet il-kawża kienet jaqbel ma' stewards u mbagħad f'daqqa waħda fl-appell dar ma' dak li kienet jgħid Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri hawnhekk wieħed jibda jħokk rasu għalfejn dan it-tibdil fil-kliem. Intant ix-Shadow Minister Dzerin Karabot semma kif din il-frodi tal-isptarijiet għadha qed taffettwa lil kull persuna li kollha bżonn is-servizzi tas-saħħa u sostna li s-servizzi tas-saħħa setgħu kienu ħafna aħjar li kieku ma kienx hemm din il-frodi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Attard ikkonferma li Stewart kienu dawk li fetħu l-arbitraġġ internazzjonali u mhux il-Gvern.